Għal sena oħra, eluf ta' persuni entużjasti fuq żewġ roti imlew it-toroq Maltin fil-pellegrinaġġ annwali tal-Festa tal-Madonna tal-Grazzja. Il-pellegrinaġġ beda r-rotta tiegħu għal Ħażabbar mir-raba taċ-ċiklisti u mill-Mosta għal dawk bil-muturi għal ħabta tad-9:30 tal-ħadd filgħodu. Ir-rotta ħadet lill-parteċipanti f'dawra tal-fuq minn 20 km lejn Ħażabbar fejn segwew l-inkwadru tal-Madonna tal-Grazzja il-patruna taċ-ċiklisti. Mal-wasla tagħhom f'Ħażabbar tkellimna ma' wħud mill-parteċipanti dwar din l-attività devozzjonali ta' kull sena. Tajjeb hu, ġejt ħabbat tifel ukoll. Esperjenza sabiħa hu, għax ibiss issir f'Malta hu. Tradizzjoni hu, nżommuha kull sena. Aħna kull sena niġu, neħdu pjaċir mal-Madonna tal-Grazzja. Emozjonanti ħafna, bħal kull sena xi ħaġa naħseb l-iktar mument fis-sena li tħossok vera qrib il-Madonna. Il-gostu li tiġi hija atmosfera sabiħa li jkun hawn daqshekk nies li jiġu wara l-Madonna. Din il-festa li tiġi dejjem fl-ewwel ħatta wara l-Vittorja tiġbed bosta entużjasti u devoti minn madwar Malta. Fil-pellegrinaġġ spikkaw ħafna individwi li jażlu li jżejnu r-roti tagħhom. Min b'xi ħorn bi ħsejjes differenti u min ukoll b'xi karru ma' ġenb ir-rota. Kienu wkoll ħafna l-parteċipanti li faħru l-organizzazzjoni ta' din l-attività fejn uħud li pparteċipaw għal numru ta' snin ammettew li din l-edizzjoni kienet waħda perfetta. Tajjeb ħafna, tajjeb. U proset tal-organizzaturi. Tajjeb ħafna, organizzat ħafna. Kollox orrajt mar. Din sena tant kemm kienu organizzat tajjeb, l-aħjar ġurnata li organizzaw, ngħid għalija jien organizzat perfett kien. Bekk b'entużjażmu telu fuq żewġ roti li qatfu f'temp mill-isbaħ iġġedded din it-tradizzjoni Marjana. Pellegrinaġġ li hu wirja ċara tad-devozzjoni reliġjuża u mħabba lejn id-drawwiet u t-tradizzjonijiet ta' pajjiżna.